Kompożizzjoni bħal di fejn jkun hemm tista' tgħid. Waqt il-programm Extra, il-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela tkellem ukoll dwar is-settur edukattiv u spjega kif il-vuċi tal-edukaturi trid tkun mismuha. Taf min irid jigwidana sejvjer hemmhekk l-edukaturi prinċipalment, l-edukaturi, il-ġenituri u anke tfal. Imma jien x'nara fl-edukaturi, meta tkellimna aħna dwar li se nsaħħu ħafna il-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-edukaturi tagħna. L-edukaturi se narhom bħala l-policy makers li aħna nkunu dak li nagħtu id-direzzjoni strateġika, imma mbagħad il-policy makers ikunu l-edukaturi tagħna. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-ambjent u fakkar kif Gvern Nazzjonalista fl-2006 ħart mhux mittiefsa daqs is-siġġiewi kollha. Fakkar ukoll kif lit il-leminija ta' Bernard Grek huwa Rej Bezzina u qal kif il-mażul ta' Grek kien Kristjantar li t-tnejn kienu fil-Ministeru ta' George Policino u li Grek ġabhom miegħu. Dak il-bniedem li kien sabbat saqajħu baqaddej dakinhar illum huwa lit il-leminija tal-kap tal-Oppożizzjoni, mbagħad fejn irid il-kap tal-Oppożizzjoni jgħidlek imma dak il-passat. Imma il-passat li inti trasportajtu għal-futur u ħtartu bħala lit il-leminija tiegħek mhux biss bħala konsulent ewlieni, imma wkoll bħala rappreżentant tiegħek fuq l-awtorità tal-ambjent ara naqra x'assurditajiet daw li kollna naġixxu dwarhom. Dwar il-kriżi fl-Ukrajna, Dr. Abela mhux biss semma is-sosten li se jibqa' jagħti il-Gvern lin-nies quddiem effetti tal-gwerra, iżda semma wkoll l-għajnuna umanitarja tal-Ukrajna. Ħanibda bil-mediċini li batna lejn l-Ukranja. 1,400,000 valur ta' mediċini. Tajna il-kennu l-azil lill-applikanti l-aħħar aġġornament li ħadd kien ta' 31 applikant tal-azil tajnihom il-ken ġewwa pajjiżna. Dak illi ġew u kellhom joqogħdu fil-lukanda żgurajna illi ma joħorġu 1 centim qar mill-but u ħloqna dan il-fond taħt il-Ministeru taħt l-awspiċi tal-Ministru għall-Affarijiet Barranin biex nassiguraw li jingħataw il-ken u ken mingħajr ħlas.